L-oppożizzjoni kienet u għada miftuħa għal kunsens għaliex tixtieq fl-interess nazzjonali illi jekk ser isir xi ħaġa sew bis-serjetà. Sfortunatament l-iskema li hemm mhijiex tajba għaliex hija skema ta' bejgħ taċ-ċittadinanza. Jekk il-Gvern huwa tassew lest illi jindirizza l-oġġezzjoni tagħna fil-prinċipju li m'għandniex inbijaw iċ-ċittadinanza tagħna, allura aħna miftuħin illi nitkellmu biex ikun hemm skema oħra ta' investiment f'pajjiżna kif wara kollox aħna konna nagħmlu meta konna fil-Gvern. Il-kumpanija privata Henley & Partners ser iżommi is-650,000 euro sakemm jingħata il-passaport. X'jiġifieri kumpanija privata iżżomm dawk il-flejjes kollha li suppost huma semmaj tal-Gvern Malti. Il-Gvern qal illi ħajamel capping jiġifieri massimu ta' 1,800. Mhux vera. Għaliex 1,800 huma nies li applikaw. Imma min japplika jista' jġib il-mara jew ir-raġel, il-ġenituri, it-tfal, in-nannit taż-żewġ naħat u f'kemm ili ngħidlek 1,800 jistgħu jkunu fil-verità eluf u eluf kbar.